Il-famuż frar probabbilment għamilt xi pjan jew riżoluzzjoni għal jannar illi tonqos li tnaqqas mix-xaħam, tnaqqas mill-ikel u tibdel l-istil tal-ħajja insomma u forsi diġà tar kollox marriħ. U ma nagħtikx tort. Għax fil-fatt madwar 83% 83% tar-riżoluzzjonijiet relatati speċjalment mal-weight loss ħafna nies ifallu fihom u ma jżommuhomx. Però naturalment issa huwa l-aħjar żmien biex inti issalva is-sena tiegħek. Għaliex għax iktar ma jgħaddi żmien, iktar tibda tgħid u għax issa hekk u għax issa hekk u għax issa hekk, kif għadu frar għad għandek il-ħabel f'idejk jew għad għandek il-ballu f'saqajk. Allura x'qegħdin nagħmlu aħna? X'nistgħu nissuġġerulek biex inti tagħmel issa qabel ma jkun tard wisq? Qed nagħmlu dan il-programm ta' 21 ġurnata għax jgħidu li jieħu madwar 3 ġimgħat biex drawwa ġdida issir parti mir-rutina tiegħek. U dak li ħanamlu mela programm ta' 3 ġimgħat illi fih ħanistidnuk illi inti tiġi f'ambjent ta' grupp fejn ħatiltaqa' ma' nisa u xi ftit irġiel illi bħalek jixtiequ li jtilfu x-xaħam u li jittonjaw. X'se nagħmlu wkoll? Importanti ħafna li mid-dar ikun hemm kontinwità ta' dak li qed ninvestu fih waqt il-workouts tagħna hawnhekk and you better life. Allura ħajkollok anke pjan ta' ikel illi għamlitu nutritionist li hija gradwata fejn inti ħadkun taf mhux biex se tiekol imma idealment anke l-porzjon kemm se jkun kbir, però wkoll ħadd tagħtik l-opportunità illi turija x'inti tagħmel ħalli tagħtik il-feedback. Tgħidlek pereżempju Mary, ibdel hekk, Doris, naqqas hekk. Naturalment kulħadd bil-bżonnijiet tiegħu personali u skont anke fejn hemm bżonn illi naslu. X'sejjejnek ukoll anka mill-esperjenza naraw mal-membri tagħna illi ħafna minnhom jagħmlu iktar minn sena jiġu hawnhekk jagħmlu dan it-tip ta' programm. Se taraw ukoll illi ħajkun hemm dik iċ-ċertu enerġija li inti ħadd minn għandhom dawn in-nies, dik iċ-ċertu pożittività, dak il-fatt li tkellimt qabel u wara session mhux biss magħhom bħala ħbieb ġodda tiegħek, però anke mal-coaches tiegħek dak ħajservik ta' support, ta' inkoraġġiment. Ma jkunx aħjar minn dak il-famuż gym membership illi ħafna nies jibdew jħallsu għalih u forsi laqqas biss imorru jew jekk imorru xi ftit jiem biss. Mhix ħala ta' flus dik, mhix ħasra illi nagħmlu hekk. U għaliex dawn il-gym memberships ħafna minnhom ifallu? Għax m'hemmx dik is-sens ta' familja, m'hemmx dak is-sens ta' xi ħadd, grupp ta' nies, tim ta' coaches illi jimpurtom jekk hux qed tiġi jew le, illi jimpurtom jekk hux qed tagħmel progress jew le, illi jimpurtom jekk inti għandek xi mistoqsija jew le. Gym membership sfortunatament ħafna drabi ifalli f'dawn l-affarijiet kollha. Għaldaqstant dak li ħanħeġġuk tagħmel illi tattendi għal dan il-programm illi fih tista' tiġi kemm il-darba trid għax sessions hemm it-tnejn sal-ħadd, tajjeb, għandna average ta' madwar 5 jew 6 sessions kuljum fejn hemm anke 4 sessions is-sibt u tista' anke tagħżel minn 2 sessions tal-ħadd, jiġifieri mit-tnejn sal-ħadd għandek l-opportunità kollha illi tagħżel li tixtieq qalbek. Nofsija sessions illi kun nofsija intensivi apposta biex naħarqu x-xaħam u biex nittonjaw. Għaldaqstant, ħanħeġġek biex tieħu l-azzjoni, erġajna minna prezz redikolu fis-sens li kull ma ħajkun 47 euros għal 3 ġimgħat kollha li huma biex nagħmluhilek iktar faċli ħalli qabel ma jibda jafas is-sajf u qabel ma bħal pressure cooker tibda tħoss ħafna pressjoni żejda, inti waqt li għadek sana, waqt li taf li għad għandek iċ-ċans tibda taħdem fuq il-bżonnijiet u xewqat illi għandek. Ħalli ma jkunx tard wisq kif normalment ikun l-ħafna nisa u rġiel sena wara sena. Jekk għandek xi mistoqsijiet, ħanitolbok tistaqsina, tikkuntattjana kif tixtieq qalbek, bħal pereżempju fuq il-mobile number tagħna 99003909 99003909 jew billi anke ssibna fuq Facebook NU Better Life, jekk tippreferi tkellimni personali, jiena Mattejus Grasso, ismi daqsxejn ikkomplikat, skużawni ħanispellihulkom MATTHAEUS. MATTHAEUS. Grasso. Tajjeb GRASSO. U kif nistgħu ngħinukom insomma bħala tim abduna u kmandawna. Jekk tallim xi ħaġa minn dan il-video, jew jekk taħseb illi xi ħadd mill-familja tiegħek, ħbib tiegħek, kollegi, jew Facebook friends in ġenerali jistgħu jitgħallmu xi ħaġa u jistgħu jibbenefikaw
billi jagħmlu dan li qegħdin insemmu ħanitolbok tagħmel like jew love ta' dan il-video u jekk jogħġbok għamlu share ukoll. Ħalli tgħinna nagħmlu aktar ġid biex li nilħqu aktar nies illi tant jixtiequ u tant għandhom bżonn li jitilfu x-xaħam u jixxejpjaw għal diversi raġunijiet. Għad-dera, għas-saħħa, għall-kuntentizza, għall-enerġija, għall-irqat aħjar, biex innaqsu riskju ta' mart, għal biex ħossuhom pożittivi, hemm biżibilju raġuni. L-exercise jgħin għal kollox. Ħanitolbok li dawn in-nies tgħinhom inti wkoll billi sempliċiment ixxeret iktar dan il-video. Niltaqgħu u nirringrazzjakom.